L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisselmilkom u jilqakom għall-44 episodju mis-sensiela l-intervista. Illum ser ikollna program speċjali fejn jiena u Mark Xkembri se nkunu qed nitkellmu ma' ħadd ħlief il-leġġenda ta' Valletta u kowċ attwali ta' tim ta' Malta ta' taħt il-21 sena Gilbert Agius. Mark, insellimlek? Nsellem lilek Antonello u nirringrazzja lil Gilbert li aċċetta l-istedina jiġu fuq il-programm tagħna llejla u naħseb bħalek nixtiequ nifirħulu ta' riżultat ta' jumejlu għad-doppjetta pratikament li għamel kontra l-Irlanda ta' fuq fil-gruppi li huwa xi ħaġa ta' prestiġju għal Malta żgur. Bla dubju li huwa riżultat eċċellenti għal-tim tiegħek Gilbert. Ringrazzjakom tal-istedina. Grazzi ħafna. Ifhem riżultat prestiġjuż mhux għalija personali imma għaż-żgħażagħ għal dawk iż-żgħażagħ li jagħmlu sagrifiċċji kbar u meta niġu nilagħbu f'logħbiet internazzjonali, speċjalment kellna l-partiti kontra r-Russja u kontra Spanja, meta tidħol fid-dressing room wara l-logħba tara l-uġugħ tal-plejers wara disfatta, meta jerbħu logħba u tarhom jifirħu tu pjaċir ħafna iktar. Ekku. Esattament, infakukom ukoll li jekk tixtuq issaqsu xi domanda lil Gilbert intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi għandna marbuta ma' din ix-xandira. Naħseb li għandkom ħafna kurżitajiet x'tistaqsu l-Gilbert illejla le. Biss Mark, nistiednek biex tintroduċi l-ewwel item illi għandna fuq l-aġenda. Issa mmorru biex naraw l-iskeda li preparajna fuq Gilbert Agius qabel ma nibdew l-intervista li għandna miegħu. Din l-iskeda ġiet ipprovduta lilna mill-paġna Malta and International Football Collection li aħna rridu nirringrazzjaw. Gilbert Agius, data ta' twelid 21 ta' frar 1974. Karriera 1990-2001 Valletta, 2001-2002 Pisa, 2002-2013 Valletta, 2013-2014 Xewkija Tigers. Lob fil-Kampjonat Premier 453, gols fil-Kampjonat Premier 183, debut fil-Kampjonat Premier 2 ta' Settembru 1990 fil-logħba Slima Wanderers 3 Valletta 2. Lob mat-tim nazzjonali Malti 124. Gols mat-tim nazzjonali Malti 8. Debut mat-tim nazzjonali Malti 7 ta' Novembru 1993 fir-rebħa li Malta kisbu kontra Gabon bl-iskor ta' 2-1. Onuri mirbuħa 8 kampjonati Premier, 7 FA Trophy, 5 tazzi Lovenbrow, 10 darbiet is-Super Cup, darba waħda il-Euro Challenge Cup, it-tazza taċ-ċentenarju u t-tazza tal-100 anniversarju. 3 darbiet l-aqwa plejer tal-kampjonat, darba l-aqwa scorer u darba il-kampjonat Awċi. Dik kienet l-ewwel logħba li ddebuttajt fil-lig. Ma qabel dik kont diġà labt xi żewġ jew 3 partiti oħra mal-Belt. Ma dik kienet uffiċjalment l-ewwel partita tal-kampjonat. Konna labna
Euro Cup u konna labna fl-Europa, kont lab żewġ partiti fl-Europa u żewġ partiti fil-Euro Cup. Dik il-partita kont fuq il-bank ta' sostituti ovvjament ta' żagħżugħ li kont u fil-half time konna qed nitilfu tnejn xejn ma' Sliema u il-coach iddeċidi jagħmel substitution għal attakkant u daħħal lili bħala libero. Dak iż-żmien konna nagħlabu bil-libero. L-aħħar raġel fid-difiża u kien avvanza lil Chris Lafella. Rol kompletament inużwali għal-rol illi ma tkonna nafu kbir. Le, efem, jiena f'dak iż-żmien kont għadni 16 kienet kelli. Kont nilab fil-minors u fl-under 16 u kont nilab ħafna drabi fil-pożizzjoni ta' libero. Dak iż-żminijiet. Mal-kbar ovvjament kont nilab iktar f'nofs il-ground fil-bidu tal-karriera. But meta birdaq xejn dejna bħala attakkant. Tajjeb wis, Gilbert. Dak l-istaġun ta' min jgħid ukoll il-belt kont urbaħtu trofi fil-waqt li fl-istaġun ta' wara ġifieri nitkellmu l-istaġun 91 kont urbaħtu il-kampjonat mingħajr telfa u kien hemm diversi players ta' kwalità li jiena għadni niftakarhom stampati ġo moħħi sallum il-ġurnata bħalma huma Joe Zarp il-Brimba, Jesbon Zerafa, Chris Lafella, Joe Camilleri, il-goalkeeper Eġiċini, Niki Saliba, players li kienu jiffurmaw il-pern pratikament tat-tim nazzjonali f'dawk is-snin disejni. Dak it-tim il-belt kontu wkoll iddominajtu tista' tgħid ix-xena domestika fis-snin disajnijiet ukoll. X'kien is-sigriet ta' dik l-iskwadra u taħseb li l-fatt li ħafna minnkom kontu tfal tal-belt għenet forsi biex tamalgamaw iktar? Kif qed tgħid dak kien tim format ħafna players li kienu ġejla b'mod tim nazzjonali. Kellna tim tajjeb ħafna biex tirbaħ il-kampjonat bla telfa xi ħaġa tajba jrid ikollok. Kien hemm konna jiena, Reġi, Jesmond, naħseb dawk it-tlieta biex naħseb kien hemm Raymond, Xiberras, Xibi, il-belt ukoll. Fija ma jidhirlix li kien hemm iktar players li jilagħbu mal-11. Naħseb kien hemm Charlie Magri, konna jgħidulu l-speech kien mill-belt ukoll. Imma naħseb dak iż-żmien il-players tal-belt li ma kinux mill-belt kienu barra l-belt wara ċertu żmien. Konna nitrenjaw il-belt, is-sajners kienu ħafna supporters, konna niltaqgħu iktar ma' supporters, anke pereżempju fiċ-ċelebrazzjonijiet il-belt kien hemm iktar isa konnessjoni u għaqda bejn il-players kumitat u supporters. Konna nasna ħaġa waħda ġifieri il-players kellhom rispett ħafna lejn is-supporters u s-supporters kellhom rispett reċiproku. Naħseb dak kien wieħed mis-sigriti li kien hemm ċertu għaqda bejn il-klabb kollu. Illum minħabba l-media, il-social media u ovvjament inbidlet il-ħajja, hemm ċertu distanza bejn is-supporters u l-players nara. Dak iż-żmien jien fl-opinjoni tiegħi kien iktar futbol romantiku mhux biss f'Malta, imma anke madwar pajjiżi oħra Ewropej. Dak hija l-opinjoni personali tiegħi x'inha bħalek naħsibha li s-support kollu iktar fil lejn it-tim favorit tiegħu u meta jara rispett reċiproku mill-players iktar isostni lit-tim meta jkun qed jilgħab fil-ground. Dejjem qed ngħid l-opinjoni tiegħi. Is-social media hija tajba x'wassal iktar il-messaġġ imma sfortunatament ta' ċertu kuntatt personali. U l-fatt li fettejt inti jien ma niftakarx kont titrenjaw il-belt, dak li jkun iktar bla ma trid ħajtħeġġeġ kien għandi nifhem jien. Ġifieri. Konna trenjaw s-Salinos, konna l-belt, jitilgħu, konna nżlu nbidlu pereżempju qabel l-logħba konna nżlu nbidlu l-każin tal-belt, nitilqu mill-każin tal-belt, nitilqu bil-private, jiġu n-nies. Meta nerbħu xi unur jew jagħmlu xi okkażjoni konna mmorru. Kien hemm miżjed isu il-futbol kien kompletament differenti minnhom. Kien hemm iktar isu kuntatt bejn is-supporters u l-players. Tajjeb, proset. Nu pjaċir nisma' dawn l-affarijiet, veru. Mela għandna wkoll xi ftit messaġġi Carmen Abela qed tistaqsina jekk kien xemm partitari
jappoġġjawkom fl-aħħar rebħa naħseb għal qed tirreferi għall-logħba li labtu mal-Irlanda ta' fuq. U jekk forsi minnaħa. Repeti il-connection ma' Mela, kellna domanda hawnhekk mingħand Carmena Bela fuq il-partitarji illi kienu qegħdin jappoġġjawkom u jassistukom għal-logħba kontra l-Irlanda ta' fuq iżjed minn din il-ġimgħa. Forsi. Xi ħaġa li anka li għajmet li isu ċertu kif tabbattajt. Emozzjoni żejda kienet il-fatt li mal-Irlanda kien hemm żewġ partitarji tnejn. Wieħed Malti u naħseb il-mara tiegħu kienet Ingliża. Kienu għamlu żewġ ġibnadar wara l-lasta tagħna. Imma kien hemm ukoll kien hemm xi rappreżentanti ta' xi sponsors kienu Maltin u fil-fatt fl-aħħar tal-logħba niżlu ħdejna fil-ground kienet xi ħaġa sabiħa kull ma kien hemm ftit toddhom fuq subajk, imma tiskanta għamlu kien hemm dak ta' wara l-lasta, kellu bandiera Malta Begis xi ħaġa hekk. Għamel sapportu lid 90 minuta, ħin kollu jgħid, u anke mill-istands, ma konniex nafu minn hemm mill-istands għax kienu warajna. Ma dik il-koppja kienet faċċata u xi ħaġa iżek tapprezza ħafna iktar milli kun hemm ħafna nies, mhux kun ħafna nies ikun hemm isba', imma persuna waħda li qatt jiġi mill-Ingilterra biex jarana tapprezza ħafna u kien hemm ovvjament dawn tal-sponsors li kienu li ġew minn Malta. Tajjeb, interessanti ħafna din. Kont xi ħaġa tajba l-ispeċi minn kif li Malta kienet qed tilab away kien hemm min qatt jinqala u xorta ma segwi it-tim nazzjonali Malti barra minn laqqas mill-pajjiż fejn kien joqgħdu, jiġifieri xejn minn huwa li wkoll ta' min naħseb u social media mill tella r-ritratti għalu li sħabi li kien kellha xi ritratti wkoll għax imbagħad jieħu r-ritratti magħna ovvjament aħna bnilu biex jidħol fil-ground u jiena ftaħ il-gate u daħal ħdejna u ġi s-security l-steward u għamel għalina. Għalija għamel jien daħħaltu u għalli ma tistax ħabba l-wefa, ħabba l-protokoll, bat ħriġtijena barrak u ħadna xi ritratti. Dak u l-veru kuntat. Apprezzajna ħafna. Kull min ġi, apprezzajna kull min ġi, anke dawk li telgħu minn Malta jarawna, ma dak isek ma nafx, qatt jiġi mill-Ingilterra bil-karozza biex jarana biex jitina s-support u onestament ma waqafx 90 minuta, ma waqafx laqqas minuta, ħin kollu jgħajjat. Tajja pwis, immorru issa lura għal-program tagħna Gilbert, issa d-darba minn sitwazzjoni ta' żewġ partitarji ser immorru għal sitwazzjoni ta' ħafna partitarji għaliex ħan nitkellmu fuq dik il-famuża logħba tal-1998 nhar is-Sibt 2 ta' Mejju dak il-famuż decider bejn Birkirkara u Valletta fejn intom irbaħtu kampjonat li ra lilkom l-Stripes tiġġieldu għalih ras imbras. Taħseb li dik kienet l-isbaħ logħba li qatt labt fil-karriera tiegħek? Waħda mill-iktar logħbiet li kienet ta' tensjoni ħajdu hekk. Kulħadd jgħidilha d-decider, ma kien decider xejn dak. Dik kienet insertat l-aħħar partita tal-kampjonat. Ridna nerbħu xi seba' logħbiet wara xulxin aħna, ma stajniex infallu punti għax huma kienu dejjem qudiemna, qabilna fil-klassifika. U biex nerbħu lik ridna nerbħu 7 minn għalija logħbiet plus lilhom fl-aħħar logħba. L-atmosfera kienet sabiħa, ġifieri anke biex wasalna l-ground kien hemm ħafna nies, sibna ħafna traffic, il-ground kien ippakjat xi sajtejn qabel u dik kienet l-ewwel darba li xandret logħba tal-kampjonat live u television Malti. Satej qabel il-ground kien magħluq għax kien ippakjat, kien hemm nies li marru l-ground u ġew marru lura. Meta terbaħa kull logħba sabiħa,
ma nawgurax li kieku jiena plejer ma nawgurax nerġa' nasal f'dik il-partita għax tant kien hemm tensjoni fiha. Li isek ħadd terbaħ jew titlef kampjonat fl-aħħar ftit, fl-aħħar partita mhix daqshekk sabiħa. Mala mar kollox tajjeb nibqgħu niftakruha fit-tajjeb. Tajjeb wisq. Min kienu l-iktar players sew lokali u anka internazzjonali li kienu jispiraw? U kemm hemm il-fatt li kellek diversi familjari li kien jilagħbu l-futbol matul il-karriera tiegħek? L-ewwel mistoqsija ma fimtekx. Skużani, mela min kienu l-iktar players kemm lokalment u anka internazzjonalment li inspirawk fil-karriera tiegħek bħala player? Bħala Maltejn, l-iktar li kont meta kont żgħir kont nammira u għadni nemmen li kien fl-era ta' qabli li kien l-aqwa player huwa Raymond Vella l-Mundu. Bnidem jien kont nammiraħ kemm bħala player imma mbagħad meta sirt nafu wkoll barra l-ground. Naħseb nemmen li kieku beda l-karriera mat-tim nazzjonali ta' eta iżgħar kien jasal ħafna iktar. Naħseb kien jixraqlu anke karriera barra. Il-Mundu kien plejer eżemplari ħafna. U meta kont bdejt fil-bidu ma' tim nazzjonali u kien veteran, kien wasal biex jispiċċa, kien wieħed li jgħinek tista' ssaqsih il-mistoqsijiet jgħinek jgħin it-tfal, kien ta' ispirazzjoni għalija. Barranin, meta kont żgħir Maradona. Kien li jidolu tiegħi. Konna nistennew il-ħadd biex naraw Domenika Sportiva biex naraw x'għamel Maradona, ma konniex naraw il-Lobit Life. Però kien hemm mbagħad matul meta ovvjament il-plejers jinbidlu, kien hemm ħafna iktar plejers li kont namira. Platini pereżempju, kien jogħġobni ħafna fil-bidu Lidbarski tal-Ġermanja. Mbagħad ovvjament meta jibdew jgħaddu żmien kien hemm Del Piero, Totti, Zidane, Rivaldo. Generazzjonijiet differenti. Zidane labt kontri jidhirli. Janka Del Piero. Kien jogħġobni ħafna wkoll Redondo. Għax jiena għalkemm kont nilgħab bħala attakkant imma naħseb il-pożizzjoni favorita tiegħi kienet quddiem id-difiża. Fil-fatt li l-aħħar tal-karriera meta bdejt nilgħab bdejt inħossni ħafna iktar komdu, speċjalment mat-tim nazzjonali. U kienu jogħġbuni daw it-tip ta' players bħal Redondo, ma nafx tiftakruh. Mela niftakru ma' Real Madrid u mal-Milan. Mbagħad mar sena mal-Milan weġġa. Guardiola kien jogħġobni plejer qudiem. Kienu jogħġbuni dawk it-tip ta' players qudiem id-difiża. Ovvjament Zidane ma' Totti, Del Piero kienu world class. Players ta' fama. Kien jogħġobni ħafna wkoll Ronaldo tal-Brażil, il-fenomeno dak iż-żmien. Rivaldo, kien ħafna players, isek ma talax wieħed għax kulħadd ikollu sul-perjodu tiegħu fil-karriera. Ħalli għandi kurzità, mela inti labt kontra Zidane. Irnexxielek ħanibdew naw. Irnexxielek għalmenu tħul flok tiegħu? Ta' Zidane għandi. U l-fatt li kont qed tilab kontra wieħed mill-idoli tiegħek. X'tgħidilna? Ifhem, meta tkun fil-ground u mbagħad isek ma tibqax tħares lejh b'ċertu mod. Jiena kont iżomm mal-Ingliżi, għadni nżomm mal-Ingliżi. Ma meta konna labna kontra l-Ingilterra u tara li huma meta tiġi fil-ground ma jibqax rispett. Tibda titlef dik ċertu fanatizmu żejjed, għax meta tibda tara li ma jirrispettakx fil-ground. Aħħar mill-aħħar ma toqgħod tgħid sejħa nissapporti għal dawk meta aħna niltaqgħu fil-ground. U ma jġbulekx rispett fis-sens titlef daqsxejn dik ċertu fanatizmu. Bħala gerjiet kont laki li bdilt ħafna għandi ħafna gerjiet li għalkemm xi kollezzjonist u ma tantx nieħu ħsiebhom ta' ħafna players famużi, ħafna ismijiet. Del Piero, Zidane, Ibrahimovic, Guardiola, Nadal, Effenberg, Stojkovic, nizom mar Juventus, jiftakar il-Mijatovic,
għandi ta' Mijatovic. Għod. Għandi, għaxin tibda tintaqa ma' ħafna players, u bat, per esempio, jien nżomm mal-Arsenal. Għalla kull darba li konna labu kontra xi tim li għandu plejer tal-Arsenal, nipprova nbidlu miegħu. Diltu Maħleb, dak iż-żmien kien tal-Belarus. Diltu ma nsejt mal-Jumberg għandu kun. Ma niftakarx iktar. Bad meta jkun hemm plejers hekk tajt ħa nipprova nbidlu ma dak, ħa nipprova nbidlu ma dak. Sewa wis, grazzi Gilbert, l-ewwel parti tal-programm ta' hawnhekk, ibqgħu magħna li wara dan il-break qasir ta' reklami għandna xi messaġġi x'naraw, għandna xi ftit aġġornamenti wkoll x'intukom u fl kollox inkomplu mal-mistieden speċjali illi għandna llejla. Dalwaqt magħkom ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Offerta unika għal Black Friday, skont ta' 15% fuq affarijiet ta' FR Tech u Spartan Gear. Dan u iżjed minant Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni sportiva illi il-paġna tal-Kamra Sportiva tella kull nhar ta' ħamis. U l-lum fl-imkien miegħi ma' Mark Kembri għandna l-pjaċir illi fostna għandna l-leġġenda ta' Valletta u coach ta' tim nazzjonali ta' taħt il-21 sena Gilbert Aġuz biex fl-imkien nitkellmu dwar il-karriera mimlija suċċessi illi Gilbert għamel bejn snin design u l-bidu ta' snin 2010. Qabel ma nkomplu għandna xi ftit aġġornamenti wkoll mill-Grand Slam ta' darts illi hemm għaddej bħalissa mit-tieni round. Michael Smith rebaħ 10-5 kontra Joe Cullen u bħalissa għaddejja l-logħba bejn Peter Wright u Jose da Sousa. B'da Sousa qiegħed 4-3 minn fuq iżjed tard ukoll. Ikollna l-lobid bejn Michael Van Gerwen u Gary Anderson li hija l-logħba prinċipali ta' dan ir-round. Għanna wkoll xi messaġġi illi nixtiequ naqraw. Għandna messaġġ mingħand Tiger Lily fejn qed tgħidilna proset tal-programm u proset lil coach tax-xogħol u dedikazzjoni tiegħu. Grazzi lilek illi wkoll issegwi dan il-programm. Għandna wkoll messaġġ mingħand Brady Buġejja li wkoll nixtieq insellimlu fejn qed jgħidilna plejer ta' kwalità għolja l-futbol lokali. Gilbert jibqa' maħbub fost il-partitarji tal-timijiet kollha. Nisperaw li jirreplika dan is-suċċess bħala coach u proset tal-programm. Grazzi wkoll lilek Brady li issegwina ġimgħa wara ġimgħa u wkoll ħanejdu hekk tkun qed tistenna dan il-programm. Ma nafx hekk forsi Gilbert trid tgħaddi xi kumment fuq dawn iż-żewġ messaġġi li rċevejna. Nfakrukom ukoll li min jixtieq isqassi xi domandi għandu xi kumment hemm is-sezzjoni li għandna allaċċata ma' din ix-xandira ħallu l-kumment tagħkom hemmhekk u nippruvaw ukoll indaħluhom. Nirringrazzjahom tal-kummenti tagħhom. Suċċess bħala coach huwa differenti minn plejer. Speċjalment fl-under 21 mhuwiex daqshekk faċli terbaħ lobby daqshekk regolari, ma nippruvaw nagħmlu l-aħjar tagħna biex kemm jista' jkun it-tfal li jkunu taħt idejna wasluhom sat-tim nazzjonali bl-aħjar mod li nistgħu. Tajjeb. Mistoqsija kurzda, tara differenza bejn il-karriera tiegħek bħala plejer u l-karriera tiegħek illum bħala coach?
Naħseb bħala plejer ħatgħid li kelli bżonn uħsib li l-nifsi u nara kif jgħid il-coach. Sa bħala coach naħseb għandek responsabilta li kieku minnhom tippreferi hekk. Bla dubju, player. Player. Bla dubju. Bħala player kollok iżjed sodisfazzjon. Għandek iktar tkun iktar fil-azzjoni, il-logħba inti ħatmur titrenja u tipprepara ruħek għall-partita meta tkun coach. Tipprepara minn bidu sal-aħħar għal kull dettall. Tara kif ħatilha bil-naħa tagħżel jekk ikun hemm players imweġġajn, jekk ikun hemm players mhux għaddejjem mill-forma, tara fiex it-tim jista' jitjieb, x'nuqqasijiet għandu mill-partita ta' qabel, jinvolvi ħafna affarijiet. Llum il-ġurnata anke biex ġib il-liċenzja ta' coach jinvolvi ħafna studju, ħafna korsijiet. Mhux ġast issir coach għax tkun tħobb il-futbol jew. Żgur li. Issa anzi l-MFA l-aħħar snin ukoll bil-permess tal-UEFA qed ittella l-korsi il-UEFA Pro License li huwa l-ogħla liċenzja jista' jkollok bħala coach. Jien kont wieħed minn dawk li fortunati li ntażilt biex nagħmel l-ewwel darba li sar fl-ewwel edizzjoni kien kors intensiv ħafna u għax kien isu l-guinea pig kien il-UEFA ridet tara li l-parteċipanti Maltin huma ta' ċertu livell biex jagħmlu l-kors biex ikunu nistgħu nagħmlu l-Pro License għaw Malta meta nlaqas għandna Professional League. Ġifri kienet diskussjoni kien permezz daqsxejn speċjali. Kien intensiv ħafna. Għamilna sentej u ma titgħallem ħafna, titara l-futbol mill-lenti differenti, tipprova żżomm ruħek aġġornat. Mbagħad ovvjament day-to-day work, tipprepara training waqt il-ħin tal-logħba, kemm kapaċi tifhem xi qed jiġri tattikament waqt il-logħba x'għandek bżonn x'tibdil tagħmel. Hemm ħafna ħsibiet, player just more ta' training, trenjajt, tuħsib lejek innifsek u tagħmel dak kollu lista biex terweħ il-partita. Sawa wisq, immorru issa biex nitkellmu dwar l-istaġun 2000-2001, staġun li ra l-Valletta jiksru ir-rekord ta' u jirbħu 6 tazzi fi staġun wieħed, kif ukoll rak tirbaħ l-onur ta' l-aqwa plejer ta' dak l-istaġun. Taħseb li l-istaġun 2000-2001 kien l-aqwa staġun li inti kellek fil-karriera, b'mod partikolari fejn jidħlu l-wirjiet li kellek matul dak l-istaġun? Ma nafx jekk kienx l-aħjar wieħed jew le, però hemm staġuni oħrajn li inħoss li t-tim tal-Belt kien aħjar minn dak ta' 2000-2001. Per eżempju tal-96-97 tal-ħames tazzi jien nemmen li t-tim kien iktar b'saħħtu minn ta' 2000-2001. Anka dik is-sena nixxin il-baħ il-plejer tas-sena, ġifieri għax inti meta tilab ma' tim ħafna plejers tajbin, meta t-tim ikun qed jiffunzjona, ovvjament ħatispikka, ħajispikkaw il-plejers kollha ma jkun hemm dak il-wieħed jew tnejn li jisu blajnuna tal-oħrajn ħajkun iktar involut. Naħseb tal-ħames tazzi kienet indaq xi aħjar nimmaġin nemmen jiena. Fejn taħseb li kien aħjar? Sorry? Fejn taħseb li kien aħjar? Nemmen li konna nkunu iktar konvinċenti fil-lob tagħna. Ftit kien hemm players differenti, da mhux ma kienx hemm ħafna, imma naħseb tal-96-97 nemmen li kien it-tim kien iffunzjona aħjar. Il-lobby konna pereżempju l-ewwel ħafna konna ġew nkunu tnejn b'xejn ta' b'xejn minn fuq. Mentre ta' 2000-2001 kien hemm partiti li tlanka bis-skorbi. Anticipajt għax kont nsaqsilek, kont se ngħidlek lim kont ħatara l-aħjar staġun tal-ħames tazzi jew tas-sitt tazzi u anticipajt jien minn qabel. Mhux għax bħala staġun, naħseb bħala tim konna aktar konvinċenti, ma nafx għalfejn. Hekk inħoss jien issa opinjonijiet ovvjament. Ma inti kont tilab ġifieri u taf iktar l-ambjent ta' dressing room bħala tim jiġri. Ħafna mill-players konna eżaru, ġifieri. Ukoll tista' tagħmel dik id-differenza wkoll. Kien hemm players li fit-2000-2001 kienu
qabżu 30 sew, dak iż-żmien kienu għadhom fuq l-20, 26, 27, 28 kienu ġifieri laqwa tagħhom. Ewa. Per eżempju, minn tal-5 tazzi għas-6 tazzi kien hemm bħal Joe Zarf ma kienx magħna għal jaf tas-6 tazzi. Joe Zarf fl-opinjoni tiegħek kien wieħed mill-players importanti fid-designijiet tat-tim tal-belt. Kien hemm Slafella kien minn għalija kellu xi injury wkoll fit-2001. Niki Saliba wkoll kellu injury fil-Cruciate. Ġifieri kien hemm players importanti li fit-2001 m'għamlux l-istaġun kollu. Fin-96-97 dawn il-players importanti li kienu ta' ċertu stoffa kienu mill-bidu sal-aħħar. Tajjeb wis, dan il-parentesi interessanti. Umbagħad fl-istaġuni 2001-2002 eżatt. Kont mort tilab Italja niftakar mal-Pisa. X'tiftakar minn dik l-esperjenza li kellek fis-Serja C1 dak l-istaġun? Rajt futbol professjonali u għextu mill-viċin. Forsi il-karriera tiegħi, il-mentalità tiegħi ħadet żvolt oħra minn meta ġejt lura minn hemm wara hemmhekk imbagħad isni nibda nagħmel il-courses tal-coaching ftit wara. Tgħix minn filosofija xejja futbol dak żmien aħna hawnhekk konna nittrenjaw mat-tim nazzjonali filosofija xejja imma l-mentalità kienet daqsxejn differenti. Anke training kien differenti ma konniex nittrenjaw bl-istess mod. Tara kompletament differenti, tintaqa' ma' players u tilab kontra players ta' ċertu livell. U ma kontx inħossni komdu bħal dħolt mal-belt. Kelli injury li ħallitni barra għal xi xhur ma. L-ambjentament sakemm bniedem jidra pajjiż u kulturi ieħor minkejja li huwa viċin tagħna xorta mhix faċli għandi nifhem. Il-futbol kien kompletament differenti, ġifieri il-livell ieħor. Training, il-mod kif konna nitrenjaw, kull weekend tmur tintaqa' ġol hotel, kull logħba, żmien konniex nagħmlu hekk aħna. Fil-fatt ħadd ma jħana ma' issa Malta, tim nazzjonali biss li qabel logħba tmur ġol hotel meta kien hemm logħba internazzjonali. 20 sena ilu kienu ġaj jagħmlu dawn l-affarijiet. U aħna dnaqas wasalna f'dak il-livell Malta. U punt interessanti minn dan li qed tgħid huwa jisu minn dak ilu ġo moħħok li rwol li għandek preżenti llum ta' coach biex qed tgħidli li minn meta ġejt lura Malta bdejt xi courses tal-coaching. Jien naħseb il-coaching għalija ġiesu naturali. Jien meta kont għadni nilgħab ta' xi ta' bilajja 31 jew 32 li meta għamilt l-ewwel kors. Kien ħajjarni coach tat-tim nazzjonali kien qalli għax ma tippruvax tagħmel kors issa bisti 30 żejjed tikber. U kont mort u kien interessa ruħi femm jiena il-futbol għalija hija passjoni, fis-sens hija huwa xogħol ukoll hija passjoni. U kont għamilt il-kors u kien interessani, kont ħadd pjaċir, titgħallem, tibda tara il-training minn perspettiva differenti, qabel kont mura training mhux ma jinteressak x'inhu jsir, imma ma toqgħodx tidħol f'dettall, ma tkunx taf għalfejn illum qed titrenja hekk u wara qed titrenja hekk għallima x'inhi l-intenzjoni wara training. Ma tibda tinduna tibda jogħġbok u kien jogħġobni u bil-mod insomma għalhem. Kien hemm mumenti ġifieri ta' 33 kelli l-WFI. Ġifieri dak iż-żmien kienet l-ogħla liċenzja. Ekku. Kien hemm mumenti li kont plejer u kelli liċenzja aktar mill-coach tiegħi. Fis-sens mhux xi ħaġa normali laqsik. Achievement kbir. Ma fis-sens ma qasi ta' xi ħaġa tajba biex tibda tinduna ċertu affarijiet li tibda tifhimhom inti u tibda tgħid isma' din tajjeb jew ħażin qed nagħmlu. Kollok ħafna mistoqsijiet. Ma titgħallem tikber mill-coaches kollha kemm mit-tajjeb u mill-ħażin, ma tibda tinduna isma' din tajba din naħseb aħjar ma nagħmluhiex għax ma tagħmilix f'din il-ġurnata, ma tagħmilha f'din il-ġurnata. Ħabba biex tipprepara biex fiżikament tkun tajjeb għall-logħba. Bis-saħħa hekk naħseb bqajt nilgħab jiena, bqajt nilgħab sa 38
Ma xubbat isek anka li l-ekin nifsek tibda titrenja b'mod daqsxejn differenti, tibda tiskopri affarijiet li ma tkunx taf qabel u tipprova żomm ruħek iżjed fit. Kont tkun isek il-coach fil-ground, ħanejdu hekk. Ifhem, jinlab ma' ħafna players li kienu ngħidulhom aħna coaches fil-ground għax il-logħba jafuha bl-amment kienu personalità u ma komplewx fil-futbol. Kien hemm players li fil-logħba kienu ishom huma l-coaches jitkellmu, jindunaw bl-affarijiet mal-ewwel ma baqgħux. Kien hemm oħrajn li kienu bħali kienu jilabu baqgħu fil-coaching. Ġifri, isek mhux bil-forsa għax ikollok personalità fil-ground ħadd ilħaq coach. Laħqu coaches li labt magħhom jien ukoll li huma coaches tajbin li ma kellhomx personalità daqshekk fil-ground. Ma bħala coach għandhom personalità kbira. Interessant. M'hemmx riċetta. Ekku, sewa mela qabel ma nkomplu għandna wkoll messaġġ ieħor mingħand Marija Grek li tixtieq tieħu parir minn għandek għandha id-domanda. Jekk tim jiġih xi riżultati ħżiena u jibdew jaqtaw qalbhom, x'parir inti bħala coach ittihom biex jerġgħu jemmnu fihom infushom? Hemm ħafna affarijiet u tara x'livellu t-tim tiegħek jekk għax xi kultant kulħadd ikun irid it-tim tiegħu jerbaħ ma trid tevalwa veru l-livell tat-tim tiegħek. Ġifieri jekk inti għandek tim li huwa mhux ħażin li jista' jerbaħ, hemm rimedji li ma tistax taqta' qalbek jekk għandek filosofija f'moħħok u inti temmen li dik hija l-filosofija tajba għat-tim tiegħek, tibqa' temmen fiha, tibqa' sostni fuqha sakemm fl-aħħar l-affarijiet jibdew ġejjin tajjeb. Jiġifieri hekk ikollok tim li huwa m'għandux il-livell tajjeb biżżejjed meta jiġi biex jikkompeti ma' timijiet ħafna aħjar minnu. Il-perseveranza hija tajba, ma tkun realistiku wkoll fil-ħajja. Ma jekk inti temmen f'xi ħaġa li bħala coach qed tagħmel xi ħaġa u temmen li dik it-tattika jew dik il-filosofija tajba, jien kieku jien nibqa' nipprova ninsisti jekk nemmen fiha li ternexxi. Tajjeb wis, mela, se nsemmilek tliet personaġġi. Joe Caruana Karen, Charlie Camilleri u Viktor Xriħa li kienu tliet presidenti li inti labt taħtom kemm domt ma' Valletta. Liema kienet l-isbaħ memorja illi kellek ma' kull wieħed minnhom? Il-memorji huma tlieta kompletament differenti ta' tlieta l-huma. Ma' Joe Caruana Karen kont tifel kelli 16 sena tawni ċ-ċans, kienu jemnu fija. Ovvjament naħseb li sakemm dan is-Sur Joe kellna perjodu twil ta' suċċessi, kien karizmatiku ħafna, kien jidħol fid-dressing room, jieħu bidej kulħadd, kellem il-kulħadd, jiċċajta ma' kulħadd, japprezza, jgħidlek proset wara l-logħba. Kien bniedem karizmatiku ħafna, kien mal-plejers kienu ħabib. Miegħi minni kien daqsxejn ikbar, imma hu beda president ta' età żgħira, ġifieri kien president ta' plejers li kienu kważi tal-età tiegħu. Carmenu, Charlie Camilleri, naħseb daħal f'perjodu ferm diffiċli fil-klab tal-belt u li għamelu seta' jżomm it-tim tal-belt fl-ola diviżjoni, dispjaċi l-għandi li ma rnexxilux jerbaħu nur. Għax ħadem ħafna dak il-perjodu diffiċli. Mill-plejers li konna ta' qabel nabqajna ftit u kien li tani ruoli so prova jibni tim madwari li ma kienx daqshekk faċli meta jitilqu ħafna plejers. Ma naħseb Carmenu kien għamel waħda mill-aħjar affarijiet li seta' jagħmel, prova jżomm it-tim tal-belt finanzjarjament stabbli u biex jibqa' fil-Premier. Konna viċin li ninerbħu nuri, ma
ma kenniex dak it-tim biżejjed, b'saħħtu biżejjed. Naħseb dik wieħed mid-dispeċi Irlandi li Carmen huwa l-isforzi li għamel qatt ma rebaħu hu. But ġi Victor, ovvjament Victor kien lejn l-aħħar tal-karriera tiegħi. Kelli xi 33 meta ġi Victor, reġa' ġab is-suċċess il-belt, reġa' bena team il-bidu, ġab ħafna players, kellu mod differenti miż-żewġ presidenti l-oħra kif jaħdem. Sur Joe kellu strateġija kif jaħdem, Victor kellu strateġija oħra, it-tnejn kienu ta' presidenti ta' ħafna suċċess. Victor lejn l-aħħar tal-karriera tiegħi erġajt bdejt nerbaħ l-onuri bis-saħħa tiegħu għax rama tim b'saħħtu. Ovvjament meta ikollok tim b'saħħtu għandek iċ-ċans terġa' terbaħ. Tajjeb. Biex nagħlqu l-parentesi tal-klabs, xtaqt insaqsik x'tiftakar mill-esperjenza li kellek ma' Xewkija Tigers fil-kampjonat Awċi 2013-2014 l-istaġun. Le dak kont ta' 38 insomma kienu talbuni l-belt biex nieqaf. Ma kontx nemmen kont nemmen li stajt nagħti ftit ieħor. Għal volja kelli 38 sena. U isni ma tantx ħatta tajjeb fil-verità. Qalu li biex noqgħod assistant coach u coach tal-minors. Ma jien kont nemmen li kelli ftit ieħor x'nagħti. U mbagħad għamilt sena ma nilabx u kien ċempin li l-mundu, Raymond Vella. Kien coach ta' Xewkija għalli tiġi tgħinna. Assistant coach, għajd li assistant coach, konti li sena u nofs wieqaf. Għalli le biex tilab, għalli għax qegħdin it-tieni insomma wara n-nadur, xi 4 punti wara n-nadur. Għalli jekk tiġi inti għalli forsi tgħinna nerpu l-lejt, ma tarax. Insomma biex ma ntawwalx kienu konvinċawni biex immur. U konna rbaħna l-kampjonat, bit-istak tajjeb. Kont ħadd pjaċir, rispettawni li u l-familja kollha. Ma dispjaċini xejn li mort hemm. U kien perjodu li għalkemm kont kelli 40 sena, isni ħassejtni li isma' kien fadal veru ftit ieħor u rbaħt kampjonat Għawdex. Ħadd pjaċir, verament wara dak il-kampjonat waqaft, ma jiena Għawdex lab ma' tim ieħor, mhux ma' Xewkija biss. Jiena fil-bidu tal-karriera tiegħi meta kelli 18 sena lab mal-Victoria Hotspurs. Ukoll Għawdex. Ma nexxilix nerbaħ xejn ma' Victoria Hotspurs. Tajjeb. Interessanti kien dan il-punt. Interessanti kien dal-punt għax dik ma kontx naf li meta kollek 18 kont tilab mal-Victoria Hotspurs. Naħseb ftit jafu għadin. M'għandix idea tagħha, għalhekk tbissimt. Tiskanta xi kultant veru joħorġu affarijiet interessanti meta titkellem mal-persuna. Naħseb tal-Victoria Hotspurs jiftakruha. Meta mmuraw diġ ikun hemm xi tnejn tal-Hotspurs baqgħu semmu ili. Lab ftit talab xi 5 lobiet forsi. Sewa wis, issa nifqu bil-parentesi tal-klabs u mmorru għal-parentesi ma' Malta. Lab diversi lobit Gilbert ma' tim nazzjonali Malti, labt madwar 120 logħba li 32 minnhom kont bħala l-kaptan tat-tim. Il-faxxa tal-kaptan tat-tim nazzjonali Malti taħseb li hija preġu jew responsabbiltà? Jien naħseb li hija preġu. Fl-opinjoni tiegħi. Il-faxxa tal-kaptan Malta bħala Italija mal-belt u mat-tim nazzjonali toħodha by seniority. Jiġifieri min ikun l-iktar li jkun ilu joħol l-faxxa tal-kaptan. Jien hekk ilħaqthom kemm mal-belt u kemm mat-tim nazzjonali. Jiġifieri kont kaptan mal-belt għax spiċċaw il-kaptens ta' qabli, kont l-iktar wieħed li jili hemm u anke mat-tim nazzjonali kont l-iktar plejer li labt. Jien nemmen li għalija kien preġu li law ħaġa li tilab mat-tim nazzjonali huwa preġu kbir. Li tilab dak l-ammont tal-lob huwa tista' tgħid rigal għax sinjal li l-karriera tiegħek tkun twila biżżejjed u responsabilità ma ngħidx li kienet responsabilità għax responsabilità anke li tilab mat-tim nazzjonali mhux għax tkun kapten biss. Responsabilità dejjem.
Ma jien nqisu bħala preġu. U li kelli nsaqsik fuq l-isbaħ memorja li għandek minn daw il-lobbit li lobt ma' Malta? Fem l-aħjar periodu kien meta konna ġibna l-5 punti ma' Fitzel. Ma' Dusan Fitzel. Bejn 2006, 2007, 2008 dak il-periodu. Kien periodu li kellna kompetizzjoni, li kellna kompetizzjoni tajba ħafna. Nemmen li stajna ġibna iktar ma' 5 punti, għax kien hemm partiti fejn stajna ġibna iktar ma' 5 punti. Sfortunatament l-aħħar 4 partiti tal-kompetizzjoni ma labtomx jiena, l-aħħar 3 jew 4. Għax kont weġġajt u ma komplejtx, ma sajx nilgħab. Ma kellna riżultati tajbin, id-dru mat-Turkija 2-2, ir-rebħa mal-Ungerija 2-1. Home tlifna wieħed xejn mal-Greċja, penalty li dak iż-żmien il-Greċja kienu għadhom kemm jerbħu tazza Ewropea. U anke wej, kellna dru mal-Moldova. Home mal-Moldova jien ma labx imma mort nara. Konna tlifna 3-2 li stajna naħseb anke ġibna xi riżultat aħjar. Naħseb kienet kompetizzjoni, kien perjodu ma' Dusan Fitzel, jien nħoss li kien għalija personali kien l-aħjar żmien. Ovvjament kien hemm players għal Michael Mifsud, li kien wieħed mill-aqwa players li kien hawn Malta. Kien għadu kemm jibda Andrej Xkembri li lab ftit miegħu ma naħseb kien diġà juri li kien ħajkun player kbir. Ma kien hemm players oħra li Rodrik Briffa li importanti. Kien hemm ħafna players diffiċli biex qed insemmi wieħed, imma naħseb dak kien perjodu fl-opinjoni tiegħi qasir sabiħ għat-tim nazzjonali. Domanda diretta qabel ma mmorru l-aħħar domanda li hu l-iktar difensur li ħabtek sew Malta u sew barra? Barra minn Malta kważi kollha. Difensur partikolari li niftakar konna labna Malta Spanja. Jien kont fil-bidu tal-karriera kont nilgħab bħala striker. Għamil periodu kbir bħala striker bħat-tim nazzjonali. Li ma nemminx li kienet il-pożizzjoni ideali tiegħi mat-tim nazzjonali. Ma kontx inħossni komdu bħala striker fit-tim nazzjonali. Mbagħad meta bdejt bħala midfielder naħseb il-kontribut tiegħi kien ħafna ħjar lejn it-tim. Darba konna nilagħbu away kontra Spanja u żewġ ċentrali kienu Hierro u Nadal. 6-2, 6-3. U għana bdejna fil-ballun jitfaw li long balls. Qasmi sejtu l-ballun. Dik kien bat partikolari. Għaw Malta qatt ma kien hawn dak id-defensur li kont ngħid bla ebda bir-rispett kollu lejn kulħadd, ma l-ikbar għadu tiegħi kien jien innifsi għax jekk nilgħab ħażin jien, nħorġ logħba ħażina jiena. Naħseb kien ikun iktar ta' detriment għalija milli għax għandi plejer kontrija. Meta kien ikolli plejer li għax ħafna difensuri kien jgħidu għax ikunu kattivi. Iktar ma kien ikun kattiv, iktar kienu ikun aħjar għalija. Għax ikun iżjed alert biex naħrab minnu. Naħseb kieku kolli nsemmi żewġ difensuri kienu Nadal u Hierro li baqgħu fil-memorja tiegħi. Dakolhom fil-World Cup tan-1994 daw. Lek, meta konna labna Spanja aħna kellhom tim tajjeb ħafna. Alla folja qatt dak iż-żmien ma kinux jerbħu. Eżatt. Zubizarreta, Hierro, Nadal, Guardiola, Luis Enrique, Raúl, Morientes, kellhom tim ma Spanja dejjem ikollhom tim tajjeb. Fortunat li labna kontra ħafna timijiet li pereżempju labna ma' Franza, kellhom dak it-tim li mbagħad marru biex jerbħu l-World Cup u rebħu dawk it-tazzi, Zidane, Maccalé, Camp, Blanc. U biex meta tiftakar kontra mill-lab, darba labna kontra il-Jugoslavja, kellhom tim, anka semmihom dak il-bart. Savicevic, Mijatovic, Mihajlovic, Jugovic, Milosevic, kollha kienu players top players dak iż-żmien.
Ekku. L-aħħar mistoqsija tirrigwardja l-irwol preżenti tiegħek bħala coach tat-tim nazzjonali tal-21 sena. Kif tara s-sitwazzjoni fejn jitlu l-plejers żgħażagħ lokali? Taħseb li l-livellu tajjeb biżżejjed biex fil-futur ikonna plejers li jistgħu jgħinu fil-proġett li hemm fit-tim nazzjonali maġġuri li mhilux anka referi għalija David Manja li jibda javvanza f'kompetizzjonijiet mill-UEFA Nations League? Il-filosofija ta' futbol, l-idea tal-futbol li għandu tim nazzjonali bħalissa, għalkemm fil-rajna frott mal-ewwel fit-tim nazzjonali tal-kbar, fit-timijiet iż-żgħar għada trid tibda ir-rota tibda ddur. Eżempju jiena il-Players Under 21 qatt ma labu b'din l-idea ta' futbol, imma hemm l-Under 15s, l-Under 16s, l-Under 17s, 18 u 19s kollha qed jilagħbu l-istess idea ta' futbol. Bin immaġina jiena jekk ix-xogħol jibqa' sejjer kif inhu sejjer, il-tfal li għandhom 14, 15, 16, 17, 18 sena issa sakemm jaslu għat-21s jew għat-tim nazzjonali jkunu l-hom 6 snin bl-istess filosofija. Nimmaġina li sa dak iż-żmien nibdew naraw iktar frott. Bħalissa diffiċli tajtu ma jalla li nkomplu nitjiebu u nipov sejjen f'dil-mixja. U kurzita aħħarija, inti kont għamil ċizmi anka tmexxi l-bet li saħan sitra irbaħt il-League Decider kontra t-tim tal-Hibernians. Tara differenza meta tkun coach fit-tim nazzjonali u tim mhux nazzjonali ġifieri jew domestiku niftehmu? Le, differenza hija evidenti għax jekk qiegħed coach ma' klabb lokali għandek logħba kull ġimgħa. Sewa. Ġifieri trid tipprepara laqt is-sibt u għandek logħba oħra s-sibt ta' wara. Tanalizza l-logħba li labt, taħseb tanalizza l-logħba li l-opponents li ħadd ilab kontrihom, tissib strateġija fi żmien 3 ijiem, tara x'għamel ħażin it-tim, tipprova tirranġah kollox fi żmien qasir. Mat-tim nazzjonali hija differenti, kollok veru żewġ logħbiet f'4 ijiem, imma jkollok xahar biex tipprepara. Tilħaq tara logħbiet tagħhom, tara kif qed jilagħbu. Kollok fit-tim nazzjonali għandi technical staff li għandi match analyst, goalkeeper coach, physical trainer, assistant coach, team manager, għandek staff ikbar. Ovvjament, il-livell li ħatilab, nsemmejt meta kont coach mal-belt, meta tkun coach mal-belt, jew ma' tim lokali li għad fin-naħa ta' fuq tal-klassifika. U aħna Malta li dejjem nkunu fin-naħa t'isfel tal-klassifika, id-differenza hija enormi. Jekk tiġi naf tgħidli konna qed nippreparaw biex nilagħbu kontra Spanja. Tibda tara l-lob ta' Spanja, tibda tara l-plejers ta' Spanja kif jilagħbu. Titissib strateġija biex terbħilhom. Bil-plejers l għandek ma tantx hija faċli, ma jekk inti tkun coach tal-belt u ħatilab kontra tim tal-istess livell ta' tampar tiegħek, għandek iktar ċans li terbaħ milli jekk tipprepara sew. Differenza hija enormi. Jien nħoss li qed nitgħallem, il-mod kif nippreparaw fit-tim nazzjonali hija kompletament differenti mill-klabs. Mhux qed ngħid klabs jippreparaw ħażin, ma kulħadd għandu l-mod tiegħu kif jipprepara. Il-faċilitajiet li hemm ta' għali jgħinuk. Tista' tajjat players tista' tbiddel l-iskwadra minn kola l-oħra, mill-logħba l-oħra tista' taqla 10 u tġib 10 oħra. Fil-klabb ma tistax tagħmilha. Klabb għandek 20 player taħdem bihom. U ġalek player jew ikun sospiż tirreplaceah billi għandek. Tim nazzjonali tista' tġib player ieħor jekk ikollok player imweġġew jew sospiż. Qed nara forsi realtà differenti. Meta kont mal-belt kont tal-qalbi fis-sens ġifieri kont nipprepara bl-aħjar mod li nista'. Ma naħseb illum il-ġurnata wara daw il-ftit xhur li kont li qed man-nazzjonali naħseb li anke jien bħala coach
naħseb kbirt ukoll. Sens kieku mmur issa lura ma' klabb hemm affarijiet li ma kontx nafhom li qed nitallimhom issa li qed niffaċċjahom issa li nemmen li għenuni nikber ftit fil-coaching sissa. Proset. Gilbert, grazzi tal-li l-lejl oġbok tinaqat magħna dan il-programm, grazzi li l-ukoll Mark tal-assistenza kontinwa Grazzi inti li ġed studentni mill-ġdid. dejjem tatina biex minn ġimgħa l-oħra ntellaw programmi tal-ola livell. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla l-programm l-intervista se jagħti ħarsa lejn il-Premier League Ingliż fejn nippjanaw li nagħtu ħarsa lejn is-sitwazzjoni attwali f'dan il-kampjonat. Fil-ġimgħa li ġej jirritornaw il-kampjonati tal-futbol, issa morna wkoll biex naraw l-attivitajiet li ser ikollna fuq il-paġna tagħna tal-Kamra Sportiva fejn ovvjament naddu l-aħħar aħbarijiet sew fuq il-xena tal-futbol lokali kif ukoll tal-futbol internazzjonali. Inkomplu nsegwu l-aħħar battuti tal-Grand Slam tad-darts illi ukoll nhar il-ħadd ikollna il-finali kif ukoll it-tkomplija tal-gwerra nistgħu nsejħula hekk għar-rebħ tal-kampjonat tal-Formula 1 bejn Max Verstappen u Sir Lewis Hamilton hekk kif itmim il-ġimgħa li ġej ser ikollna il-Grand Prix tal-Qatar. Fil-fatt, sew din it-tiġrija kif ukoll il-logħba prinċipali li ħajkun hemm il-programm tas-serja ta' tmiem minn din il-ġimgħa ġifieri dik bejn Inter u Napoli se jkunu l-argumenti prinċipali il-kollega tiegħi Antonello se jkun qed jiddiskuti nhar il-ħadd għal-ħabta ta' 8:15 filgħaxija waqt il-programm analiżi doppja li għal darb'oħra jkun qed jixxandar f'din il-paġna. Bilħaq, ma ninsewx li dan il-programm minn ftit ieħor ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube li iġib l-istess isem tal-paġna li qegħdin taraw minna dan il-programm tal-lum jiġifieri il-Kamra Sportiva. Għaldaqstant, jekk ilħaqtuna minn issa tinkwetawx, madwar sija oħra l-intervista li għamilna lil Gilbert Aġus ser tkun disponibbli hemmhekk għaldaqstant, apparti li tkomplu segwuna fuq din il-paġna ta' Facebook, inkitbu wkoll fuq l-istazzjon tagħna fuq YouTube ħalli ma tkunux delużi. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Mark Xkemri. U jien Antonello Abela nirringrazzjawkom tal-li kontu magħna llejla u nawguralkom il-lejl tajjeb. Saħħiet. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.